Lejliet il-miliet, ġurnata speċjali għal ħafna. Ġurnata normalment iktar impenjattiva għal dawk li jaħdmu fis-settur tal-catering u dak turistiku din is-sena għal kollox differenti. NetNews żar lukanda ewlenija f'San Ġiljan u tkellimna ma' Neil De Bono, il-Cluster Hotel Manager tal-lukanda. L-occupancy levels tal-lukandi huwa ħafna differenti milli aħna mdorrin ikollna. Anka l-parteċipazzjoni fil-food and beverage fl-outlets tagħna kellna naġġastjaw, kellna nkunu ċerti li mhux ħankunu qegħdin naħlu, mhux ħankunu qegħdin nippreparaw xogħol għal xejn li mbagħad jinħela. Madankollu l-ispirtu tal-miliet provajna nagħmlu l-almu tagħna biex inżommu ħaj kemm jista' jkun. Il-klijenti li ħajġu hawnhekk fosthom ħafna familji Maltin jistennew li jkollhom ċelebrazzjonijiet għalkemm daqsxejn iktar ridotti, però still għandhom bżonn iħossu l-ispirtu tal-miliet, għandhom bżonn iħossu li we are empathetic, we are giving them a very good service. U għal daqstant provajna nagħmlu l-almu tagħna biex ma naqsux mill-ferħ li da żmien iġib. Neil De Bono stqarmana li tul iż-żmien tal-pandemija hekk kif l-andament tax-xogħol kien iktar kwiet mis-soltu, il-kumpanija bidlet dan il-fatt negattiv f'opportunità fejn sar aktar taħriġ għal ħaddiema biex ikunu iktar preparati għal wara l-pandemija. Dan iż-żmien tas-sena normalment ikunu wieħed impenjattiv ħafna għal dawk li jaħdmu fil-kxina u għalhekk tkellimna mal-Executive Chef tal-lukanda Roger Frigieri dwar l-andament tax-xogħol din is-sena li huwa xi ftit differenti mis-soltu. Differenti minn snin oħra huwa l-volum żgur li naqqasna mill-soltu jkollna. Però bħala preparamenti għandna l-main restaurants tagħna miftuħin normali u għandna ikel speċjali għal dak il-lejl relatat. Eżempju llum il-miliet għandna d-dundjan żgur. Intant għalkemm wieħed seta' jinnota ħafna inqas attività mis-soltu, numru ta' persuni li jiffrekwentaw din il-lukanda għażlu li qattaw l-aħħar ftit sigħat qabel il-miliet jagħmlu xi ftit eżerċizzju jew jirrilassaw ma' dawk l-aktar qrib tagħhom.